L-aħbar li tlestija ta' skola primarja ġdida fil-Qawra reġgħet ġiet posposta ikkonferma li fil-qasam tal-edukazzjoni pajjiżna mar lura minn skola ġdida kull sena bi gvern nazzjonalista għal skola posposta kull sena taħt gvern laburista. F'istqarrija maħruġa mill-kelliema l-edukazzjoni Clyde Puli, il-Partit Nazzjonalista qal li din l-aħbar turi wkoll li l-gvern m'għandux il-priorità li jinvesti għal futur ta' wliedna imma li jaħtaf fil-preżent. 3 snin ilu l-gvern laburista kien ħabbar pompa kbira li kien se jibni skola primarja ġdida fil-Qawra għal popolazzjoni li qed tikber fil-lokalità ta' San Pawli l-Baħar u li issa qabżet l-20,000 ruħ. Il-gvern kien intrabat li din l-iskola ġdida kellha titlesta f'sentejn sal-2017 biex fiha jieħdu l-edukazzjoni bikrija tagħhom 500 tifel u tifla f'40 klassi. Din l-iskola kellha tgawdi minn parkeġġ għal 400 karozza, gym, pitch tal-futsal u żewġ courts tal-badminton. Il-Partit Nazzjonalista qal li n-nies qed jistennew li għall-inqas il-gvern preżenti jżomm mal-pass tal-Gvern Nazzjonalista li fil-qasam tal-edukazzjoni kienet ilesti u jiftaħ skola ġdida kull sena. L-istudenti li qed jieħdu l-edukazzjoni tagħhom fl-iskejjel il-ġodda fl-inħawi tal-ħandaq f'Ħal-Qormi, il-Verdala f'Bormla, il-Mosta, Pembroke, in-Naxxar, il-Kulleġġ San Benedittu f'Ħalkirkop u f'Għawdex qed igawdu mill-investimenti ta' Gvern Nazzjonalista fil-futur tagħhom. Min-naħa l-oħra, l-istudenti li 3 snin ilu kienu mweda skola ġdida fil-Qawra tas-sena l-oħra għadhom qed jistennew li l-Gvern jibda jibni l-ewwel sular. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern investa fil-futur tan-nies fl-edukazzjoni bl-università u bl-iskejjel fit-taħriġ permezz tal-MCAST u fl-industriji ġodda li llum huma l-pilastri tal-ekonomija Maltija.